Anki qabel ħalli Sinjuri, nilqawkom għal shooter tal-ġimgħa li jkun eżatt bħal tal-ħamis u kważi bħal ta' tnejn. X'taħseb? U intom tistgħu tikkuntattjawna. Hemmhekk, il-ħin kollu, x'ħin tridu, meta tridu. X'in kollu jibdew xi badu fit-tlieta ta' filgħodu. Mal-office hours. Office hours, ħalli ma nitkesku. Ħażaġek mistoqsija. Inti, bħala bniedem, tgħaddi mingħajr ċertu affarijiet ta' din id-dinja li ġew maħluq, eżempju. Id-dikaf. Il-kafe dikaf. Bla sens. Mela ħatiħu kafe. Imma bla kaffejn. X'żik tambieħ. Il-kalzetti fuq is-sandli. Bojot. Fil-fatt il-Ġermaniżi jħobbu jagħmluha u għandhom kelma. Alma, xi ħaġa. Alman. Alman. Għandna l-istess kelma, ma li naraw ġejta ta' Ejja, l-pineapple fuq il-pizza, min kien dak li vvinta ħaqqu il-forka, għafoli ħal-fork. Fork. Ismajn, għazeb, għetnejdu ċuċati u għadna għazbdejna. Naraw xinu ma jgħamlu l-anzjani ta' għana d-ġib. Ħalib ta' soja. Għandi sospett li l-mara ta' li bili, għara kif ħatamel. Mari! Jek sira tix tiġib li pudina minn ħobjien. ċali, ħu paċenzja ħi, ixxilu waħda minn dawk il-pudini li jħob la zokkor. Mari! Għanna bżon nindaħlu l-ħwejjeċ ta' sajf taħt is-sodda. ċali, ħu paċenzja, la kunġejra meta tiġi ħalli nejnu ħidawar il-ħwejjeċ minn ta' sajf għal ta' xitwa. Battek! Int għandek ieħor indunajtu x'vera! Min jien, ma tarax, mela jimmiġnunek naħlas minnek tebbu s-sazzipiju. Urenekkat, imma smajtek jisraħ il-ċalej! Għal-ċali jettajt ħasra li dan huwa servizz ieħor tal-Home Help Service, servizz għalina l-anzjani u għal-persuni b'deżabilità. Da jiġi kid-dar u jgħinek tagħmel xogħol żgħir li mmulaw jien naf taqla l-ħwejjeġ kif attinti tisbarazza lem, tisbarazza law, imur jixtrilek. Huwa servizz ieħor minn daw li tittapplika online. Jenat ma laħassib ieħor ħelu daqsi! ċali, ħu paċenzja u ġibli ta' zilma miegħek. Għala! Biex tixroba x'tħobb tixroba, jaħseb li hu ħelu. Mela mhux Burgers tas Iwija. burgers, vegetarian burgers, vegetarian steak. Dal-buttuni kolla. Jew velcro. Ara, ħanfakkarkom, sinjuri, li bħalissa għandna l-kompetizzjoni ta' tiżjin ibatuna ritratti ta' ġewwa u barra jew waħda minnhom li għandkom sabiħ ibatuna u bat aħna nafu niġu d-dar tagħkom nagħmlu vista u ħankun qegħdin nilebku wkoll biljetti għal Mercury Dome biex tkomplu tgawdu l-miljetti tagħkom. Tajjeb? Ma l-ewwel rridu naraw, rridu nkunu rajna l-ewwel. Xrajna. T-tiżjien ma wkoll xrajna din il-ġimgħa ħanaraw. Uħi, ħalluni nuħu naqa kafe, ħasra. Sorry, ma x'isna għadem bil-programm, fibs. Ejja, tassew jena rajna u nistajdilkom xrajt. U xrajt? Ja ħasra, daw il-ministri veru jibatu, nitħassarom jien. Ġek. Laqqa ħallum jihdu kafe bil-kwiet. Inti xtara dak il-ministru tawdex? Ma ħalluħx juhu kafe. Lest li ġustin karwana tiġilura? Kafe, ħad fil-ħodu, please. U issa beda l-miliet. Imma u għodu attenti mit-tizjine, speċjalment minn dawk li jintefħu, għaxara xieġralhom dawn. Daw iżommu minn fuħin bil-blower u l-blower jaħdem jgħate. Ġieli smajtu l-Ingliżi għajdu walking on thin glass, jien kont naħseb li tkun qed tirriskja ħajtek, però issa konfermajt. Ara dal-video. Imbagħad kif iweġġaw jaħasra. Eżatt, importanti li nħdossib li nafusna fuq il-post tax-xogħol. U nagħlqu bihom. Bihom min? Issa tara, kien hemm tfajla Awstraljana qabdet u lin-nannita orithomla. Arawhom flimkien. You like them? No, they're sparkly.
Isem Rawx. You like my unusuals? No. Ara kemm għadna affarijiet mhux bżonn jużi ma bżonn jużi narhom jiena. Senjuri, dak Ma rajt xejn, kien issa. shooter tal-lum u aħna narawkom Għada.